L-awtorità tal-ippjanar neħħiet kwantità kbira ta' materjal tal-kostruzzjoni morbi b'mod illegali fal-qabis il-bypass tal-imtarfa fuq il-wiet li jifret l-imtarfa mal-imdina. L-għalqajja kbira ma' 7,000 metru kwadru. Fis-qarrija l-awtorità tal-ippjanar qalet li l-ammont ta' radam li kien mormi f'din iż-żona tant kien sinifikanti li bidel il-profil tal-art u kellu impatt negattiv ferm fuq iż-żona. L-awtorità spjegat li wara li r-rimi f'din iż-żona kien waqaf numru ta' snin ilu, dan xorta waħda kompla jseħħ reċentament wara li l-art għaddiet għand sidien ġodda. Qabel ma tneħħa l-iskart l-awtorità kienet wissiet lis-sidien kemm il-darba u kienu suġġetti għal ċitazzjonijiet kuljum qabel ma l-awtorità għalqet l-aċċess għaż-żona. Intant is-sidien kienu ppruvaw japplikaw għall-permess biex l-iskart jinżamm fiż-żona li ma' applikazzjoni ġiet miċħuda. Fl-aħħar tal-2022 kien intlaħaq ftehim sabiex is-sidien jibdew ineħħu l-iskart illegali, iżda fl-aħħar ġimagħtejn minflok tneħħa l-iskart ġie nnutat li kienet jintrema aktar skart fiż-żona. L-ispiżja tneħħija ta' radam se jħallsu għalija l-istess sidien u trakkijiet bir-radam bdew jittieħdu f'siti tal-immaneġġjar tal-iskart liċenzjati. Intant ġie trasportata l-ħamrija tajba sabiex jinfirex fuq art agrikola eżistenti. Qabel bdiet din l-operazzjoni l-awtorità kkoordinat mal-Awtorità tal-Ambjent u Riżorsi biex tiżgura li l-materjal li jiġi mormi skont il-liġi filwaqt li fuq il-post flimkien mal-uffiċjali tal-Awtorità tal-Ippjanar kien hemm preżenti membri tal-Korp tal-Pulizija.